Chris Pereġin, l-istrateġista ta' Bernard Grech, bih l-isħma tiegħu fis-sit Love in Malta u tħabbar li wieħed mis-sidien il-ġodda huwa Luke Frendo. Frendo huwa iben l-eks Ministru Nazzjonalista Michael Frendo, wieħed mill-aġenti ewlenin tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Frendo jingħaqad ma' żewġ persuni oħra li diġà kienu involuti fil-Love in Malta, David Grech u Bettina Falzon. Meta mar jagħmel l-istrateġija elettorali tal-Partit Nazzjonalista qabel l-akbar telfa fl-istorja f'elezzjoni ġenerali, Pereġin kien qal li jrid juri li Love in Malta kienet indipendenti u kien għalhekk ukoll li kien sejbih l-isma tiegħu f'dan is-sit. Iżda dan il-bejħ ma sarx qabel il-kampanja elettorali. Pereġin jikteb fuq Facebook li kien issa li ntemm il-proċess burokratiku. Intant il-Malta Today tirrapporta kif Frendo kien jirrappreżenta klijenti brabta ma' oligarki mill-Azerbajġan li kienu għeddu lil Malta Today b'sensiela ta' kawżi magħrufa bħala SLAP. Dan iċ-ċertu Robert Baker kien fetaħ 18 il-kumpanija, b'rappreżentant tiegħu f'pajjiżna kien Frendo. Intant, waqt li Pereġin kellu sieq id-dar ċentrali u oħra fil-Love in Malta, mhux darba jew tnejn li internament għamu kontroversi marbuta ma' dak ippubblikat. Sansitra l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija kien kostret jieħu passi legali kontra artikli b'xamma ċara li warahom seta' kien hemm idejn l-establishment tal-Partit Nazzjonalista.